Għal ħafna il-ġimgħa ta' Santa Marija tfisser ukoll il-bidu tal-btajjel tas-sajf. Donu li bħal perjodi oħra fis-sena il-prijorità għal ħafna Maltin li f'dawn il-jiem ta' ftit iktar mistrieħ ikunu fost l-eżiż tagħhom. Kellimna mal-pubbliku fil-Belt Valletta bejn qadja oħra fjum mill-iktar sħun għallulna kif il-familja hija dik li jfittxu f'dawn il-jiem. Gawdija mal-familja fil-post tal-villegġatura. Mal-familja l-importanti. Mal-familja. Mal-familja maħuti. Familja, dejjem. Mal-familja nqattawhom l-aktaru. Mal-familja. Mal-familja. Mal-familja hi. Mal-familja probabbli. Mal-ġenituri u n-nannitu. U fejn isbaħ mill-gżira ta' Tletoljiet għal ftit mistrieħ xenarju mill-isbaħ u ma nixxi ngħidu ikla tajba. F'temperaturi li nħassu daqs 40 grad, Għawdex u xjaw mal-baħar jibqgħu fost l-iktar imfittxija. Tlajna Għawdex mal-familja u paspiċi mmorru nomu nqataw il-ġranet hekk. Kwejs immur Għawdex ukoll f'Santa Marija. Ħankun Għawdex. Konna sejrin il-baħar. Naħseb il-baħar. Iżda mhux biss għax mhux tabxejn li l-jiem li ġejjin ikunu fost l-iktar perjodi biżla fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Msefrin. Kosta Ewropa Spanja. L-Ewropa saret aċċessibbli bil-low cost airlines. L-Ewropa speċjalment saret aċċessibbli ħafna għal short breaks 3-4 days. Biżżejjed biex midem jinsa l-problemi tal-ħajja u jiddeverti naqra. Fuq kollox, jekk ix-xogħol sal-mura tal-ġisem biex tkun b'saħħtek għalih hemm bżonn tiċċarġa xi ftit il-batteriji. Il-vaganzi dejjem huma utli, ġifieri dejjem tista' tagħmel dak li ma tagħmilx normalment. Għal min jaħdem kuljum u hekk importanti. Dejjem importanti il-vaganzi, għax dak li jkun li jaħdem, ikun rrid jistrieħu. Kollok ħafna xogħol u hekk, allura taqtanaqa. Tiklirja moħħok. Jekk ma tistrieħx fiżikament tistrieħ mentalment. Naħseb importanti ħafna, speċjalment biex nieqfu mir-rutina ta' kuljum. Naħseb li s-sajf il-Maltin ngawduh mill-ħajja li nistgħu. Ejwa, fis-sajf irdu ngawduh le. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.